L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-Mulej Alla qal mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ħanagħmillu għajnuna tot għalih. U l-Mulej Alla sawwar mill-art annimali selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara xi jsemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma lil kull ħlieqa ħajja, dak ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u l-kull tajra tal-ajru u l-kull annimal selvaġġ. Imma l-bniedem ma nstabet ebda għajnuna tot għalih. U l-Mulej Alla tefa' nasa tqila fuq il-bniedem u dan raqad. U ħadlu waħda minn kustiljieħ u floka imlieħ bil-laħam. U l-Mulej Alla sawwar il-kustilja li kien ħam il-bniedem f'mara u ġieba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal: din id-darba dini għadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Għalhekk tissejjaħ mara għax mir-raġel ittieħdeti. Għalhekk ir-raġel iħalli l-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Iberikna l-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ħin kull min jibża mill-Mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol. Ħini int, risqek tajjeb. Iberikna l-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Martek tkun bħal dielja għammiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żabbuġ madwar il-mejda tiegħek. Iberikna l-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ara kif ikun imbierek lill-bniedem li jibża mill-Mulej. Ibierkek il-Mulej minn Sion. Iberikna l-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalemm tul ħajtek kollha. Jalla tara wlied u liedek. Sliem għal Iżrael. Iberikna l-Mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. It-tieni qari. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel ftit inqas mill-anġeli lil Ġesu, aħna issa qegħdin naraw imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li hu bata biex għall-grazzja ta' Alla il-mewt li daq tkun għal-ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li iwassal ħafna wlied għall-glorja, jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax kemm dak li qaddes u kemm dawk li jiġu mqazzin, il-koll huma mill-istess wieħed. U għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resqu xi Fariżej lejn Ġesu u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. U jġibhom u qal: x'ordnalkom Mosè? Qalulu: Mosè tal-permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibagħta. Imbagħad weġibhom Ġesu: minħabba l-ebbussija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni, iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela raġel iħalli lill-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu
u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li għaqqat Alla ma għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħlu d-dar? Id-dixxipli reġgħu staqsaw fuq dan. U qalilhom min jitlaq lil martu u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. Jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Ġibulu qudiemu xi tfal ċkejknin biex iberikhom. Iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom ħalluhom it-tfal żgħar jiġu għandi, iżommuhomx, għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqajiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fiha. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-Mulej.